ħajja waħda qalb in-nies. Kwarta mixi mit-tempji issib ruħek fil-villaġġ żgħir u gustus tal-Qrendi. Ġejt niskopri ftit fuq il-Maqluba. Allura, jidli naqra fuq il-Maqluba. Mela, għawek għedin jgħidu San Mattew tal-Maqluba. San Mattew tal-Maqluba fija 10 żewġ kappelli, tnej dedikati San Mattew. Nafu bħala San Mattew, u mbagħad kappella iż-żejra, San Mattew iż-żejr. X'inhi l-leġġenda tal-Maqluba? Issa, il-Qrendi barra l-ambjent sabiħ li għaw propja u l-istorja, għaw propja leġenda li nħolqot f'dan il-post. Għawek għaw l-ilma li jiġi mill-bot, kważi 5 km il-bot. Issa nafu fit-23 ta' Novembru kienet saret mal-tempata kbira li damet ġejja 3 ijiem. Fl-1343 dan l-art ittieklet u il-Maqluba sfrondiet. Nafu li għawek kien għawra ħal-ħazin, fejn dan il-mulej bat messaġġ permezz ta' Mara Twajba li kienet tgħix ġo kappella għawek fejn kienu jgħidula konverti jew Alla jikkastigakom. Dawn ma konvertawx u l-art belatom. Fil-fatt jgħidu li anke l-ispirti ma ridux u fil-fatt besqu lil din il-raħal u ġiet il-gżira ta' Filfla. Ġifieri Filfla hija tributa mal-Maqluba. Xi ħaġa sabiħa wkoll il-Maqluba barra din it-toqba li għandna u hekk għandna fenomenu ieħor mal-qrib tal-kosta jgħidulu maqlubiet il-baħar. Ġifieri din hija basic l-istorja li kienet titwassal minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni kulħadd titija daqsxejn kuluru, kulħadd titawwala aktar. Ġifieri żiel oriġinali. Iva, din għedna pre-1575. U ngħidu fil-fatt hawnhekk naraw 1590. Migrub hija delegata San Mattew. Imma din kienet ta' mara f'ħajra li fil-fatt fil-1575 l-isqof Duzzina li kien ġie dan nawra biex jagħmel inventarju tal-knejjes għal li din mhix f'kundizzjoni tajba u kien ħajalaqa. U kien għamara mill-imqamma ta' kasina li biex jitieħu ħsieb ta' din il-kappella. Issa minkejja l-faqar tagħha xorta għamlu affarijiet sbieħ biex jippromotjaw din il-kappella. Mela għek il-ħofra hija sinkhole, x'aktar intradmet 700 sen ilu. Hija Natura 2000 ukoll waħda mill-ftit Natura 2000. Hija l-ikbar tista' tgħid sinkhole ta' Gżejjer Maltin. U jikbru diversi siġar fiha li ħobbu l-kien, forsi speċjalment ir-rant. Ir-rant hija siġra li tħobb il-kien. Imma siġar oħra li huma jsibu possibbli fosthom il-ħarrub, it-tin, hemm il-qasab ukoll li tista' tgħidha over. U pockets oħrajn ta' pjanti li jħobbu s-sisin ukoll. Għandek ukoll il-bajtar tax-xewka hawnhekk li qed jikber ukoll hawnhekk. Kieku mhux għax ix-xemx tikwini nagħmel satejn hawnhekk niċċassa u nħares u nisma' u nxomm. U
issa ta' avventuruża li jien tħajjart biex ninżel ftit aktar l-isfel. Mhux faċli, il-maqluba hija fonda 15-il metru u m'hemm l-ebda mod kif tinżel s'isfel jekk mhux permessa l xi riċerka u mdendla ma' xi ħabel. Ġejt fejn knisja tal-Erendi għax qaluli li ximkilla u xi wieħed jagħmel ġilat vera tajjeb. U wara dik l-avventura ħaqni ġilat, le? Da. ċikku? Kif in? Ħatamilina għal-granita tal-lews. Jew ġilat x'għandek tajjeb? Jew granita tal-lews, tal-lumi, tal-larinġ. U da kif bqaj daqshekk famuż inti għalihom bi kulħadd isemmik. Mhux ngħidlek tajjeb imniet. Imniet. Min dejjem tagħmel ġilat. Meta kelli 7 snin kont imbieħ hawnhekk wara l-adba, kaxxa tal-kini. Ejja. Vera? Kien jagħmel li bezzun ġelat missieri hekk hawnhekk. Għat nbejgħu bis-solta. Ok, kont ngħid bis-solt u ta' xiex kontu tagħmluha? Tagħmlu il-ġilat u l-granita. Aħna normalment dejjem vanilla u xikkolata jew daqsxejn strawberry, però l-aktar ħaġa oriġinali ta' efemni ma narawx fi flavors partikolari, però ġenwinità dejjem kienet tkun. Immissa qalu li t-tifel tiegħek qed jagħmel xi wieħed tal-patata. Kollox jagħmel dak patata tal-bajder tax-xewk jinnaf, Taj. tal-ħelwa tat-Turk. Jien naħseb kburi li issa għandek it-tifel tiegħek qed jagħmel dak li kont tagħmel int. Il-tifel tiegħi jisu bħala professur tal-ġilat, tajjeb missieri. Missieri kien jivvinta x-xogħol. Jiena tallimt minn missieri u bat iż-żmien ikompli għandna għax l-esperjenza. Il-materjal li hawn biex taħdem illum. Però missieri per eżempju kien jafas ħafna naturali, għax ma kellhomx tixtri partikolarment stabilizzant u x'nafien. Però kien jaf isibhom minn ċertu żrieraħ missieri dak, għax hawn ħafna żrieraħ illi għalkemm jintremew huma fihom ħafna pazzerrija tal-ħarrub per eżempju. Isma' għajdu t-tifel ta' biex nerġgħu immorru lura l-hemm. Issa bil-ġilati. Il-tifel jaħdem kollox, però jkun Kollox naturali. Mhux 10 għalili. Inti tieħu ġilat kuljum. Jien ġilat kuljum. Ta' xiex tieħu? X'inhu l-favorit tiegħek? Ġilat imħalla, ċikkolata u vanilla. L-aħħar xogħol qabel x'għandiekom. X'għandiekom jiex istratajta fil-ħodu ta' mhux intrieta ta' fil-ħodu. Ta' fil-għaxija dik għax nispiċċa bix-xogħol. Grazzi. Grazzi tal-li dewwaqtni l-ġilat tiegħek illum. If you enjoyed watching my local travels around Erendi and the prehistoric temples, then give us a thumbs up, share and subscribe for more. The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.